Il-Fondazzjoni tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ħabbret it-tmien proġett tagħha li se jissarraf f'restawr ta' pittura ta' Mattia Preti li tfakkar lill-vittmi tal-pesta. Din il-pittura tpittret minit Mattia Preti fl-eqqel tal-pesta f'Malta fl-1676. Bloli ta' kważi 4 metri u wisa ta' aktar minn 2 metri, din il-pittura hija waħda minn 7 xogħlijiet ta' Mattia Preti li jinsabu fil-Knisja ta' Santa Katarina tal-Exandra fiż-Żurrieq. One News tkellem mal-konservatur Anthony Spanjol li tenna kif dan il-kwadru għandu proċess twil biex jerġa' jiġi fil-fażi oriġinali tiegħu. Meta konna qed neżaminaw il-pittura instab li il-film pittoriku huwa abbrażiv ħafna, għadda minn ħafna ħsarat u konsegwentement ħafna mill-kwadru ġi kważi impitter mill-ġdejd mhux għal darba imma għal aktar minn darba. U allura l-id ta' Mattia Preti f'ħafna partijiet ta' dan il-kwadru ġiet moħbija b'dawn l-interventi. Il-proċess ta' konservazzjoni u restawr se jinkludi tneħħija ta' verniċ u saffi ta' żeba li akkumulaw matul iż-żmien. Dan l-intervent mistenni jitlesta fit-tielet kwart tas-sena d-dieħla. Josef Formosa Gawci, ċermen tal-Fondazzjoni tal-Ajruport, qal li proġetti bħal dawn jassiguraw li pitturi prestiġjużi ma jintilfu qatt. Huwa ta' pjaċir għalina bħala l-Motorport Foundation illi din id-darba qegħdin nerġgħu ngħinu proġett li jinsab fl-akkwati viċin tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Aħna nafu illi waħda mill-għanijiet prinċipali tal-fondazzjoni tagħna hija kemm jista' jkun nimmelorjaw il-prodott għat-turisti, speċjalment fl-akkwati tal-Ajruport. U għalhekk huwa bi pjaċir illi qegħdin hawn illum naraw il-bidu ta' dan ix-xogħol f'wieħed mill-jidhirli 7 Mattia Pretis li hawn f'din il-Knisja taż-Żurrieq. Permezz ta' dan il-proġett il-Fondazzjoni għandha lan li tippreserva dan ix-xogħol uniku għal ġenerazzjonijiet preżenti u futuri fl-istess waqt li tixħed dawl fuq l-irħula tal-viċinanzi u t-teżori moħbija fihom.